Permezz ta' stqarrija s-sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenegadami komplet tisfida lil kap nazzjonalista Bernard Grech fuq il-kwistjoni ta' proġett ta' żvilupp ta' parkeġġ fejn kien hemm it-trade fair fin-Naxxar. Fil-fatt fi stqarrija maħruġa mill-Kunsill Lokali tan-Naxxar ġiet imtennija l-pożizzjoni tas-sindku Fenegadami li jivvota b'mod korrett fuq il-proġett propost imressa quddiem l-awtorità tal-ippjanar. Muscat Fenegadami kienet intalbet biex tirriżenja mill-kap Bernard Grech wara allegazzjonijiet li qiset qed kellha konflitt ta' interess fuq il-proġett, xi ħaġa li s-sindku Naxxarija dejjem ċaħdet. Wara li Muscat Fenegadami ma rriżenjax permezz tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, Bernard Grech qal li s-sindku tan-Naxxar se tittella' quddiem il-Kummissjoni għall-Etika u Dixxilpina tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li Muscat Fenegadami kienet diġà sfidat lil Grech u qalet li mhux se tirriżenja u akkużat lil kap nazzjonalista b'lob politiku mhux ibbażat fuq il-fatti. Fl-aħħar jiem il-Media Independent innotat id-double standards tal-kap nazzjonalista li għamel messa xena lajn in-nies ma' Muscat Fenegadami, iżda lil David Take baqa' jakkomodaw u prova minn kollox biex jevita r-riżenja tiegħu anke kien qabad li ma ħallas rib il-miljun euro f'vat dovuta. F'editorjali Times kienet kitbet li l-Partit Nazzjonalista qal li fuq Muscat Fenegadami mhux sew jingħaddu ċertu kummenti qabel bħalli kieku kollox maħdum u lest. U hawn l-editur tat Times innota li Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista għamlu propju hekk u preġudikaw il-każ hekk kif talbu għar-riżenja ta' Muscat Fenegadami. Lanqas sospensjoni ma ntalbet iżda riżenja f'temp ta' 24 siegħa kien kiteb l-editur tat Times ftit tal-jemilu. One News kien żvela wkoll minn sorsi fid-Dar Ċentrali li l-kwistjoni tas-sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenegadami tmur ferm lil hinn mill-vot f'bord tal-Awtorità tal-Ippjanar dwar l-imsemmi proġett. Fil-fatt kien hemm minuta l-fazzjoni ta' Sami Busuttil li poġġiet lil Bernard Grech kap li jorok idejh għal dak li għamel Grech ma' Muscat Fenegadami. Fost dawn kien hemm Claudette Buttigieg li tikkontesta d-distret li jinkludi n-Naxxar. Fil-fatt nies bħal imsemmija kienu beżana li Muscat Fenegadami setet tikkunsidra l-elezzjoni ġenerali u din kienet xi ħaġa li ma xtaqux peress li fl-aħħar snin is-sindku deret iżżid il-popolarità man-Naxxarin.